Insellmilkom segwaċi ta' din il-paġna tal-għaqda mużikali Sant'Elena ta' Birkirkara. Jiena, Mario De Gabriele, nilqakom għal dan il-programm ta' Marċi Funebri fl-okkażjoni ta' dawn il-ġranet tal-ġimgħa Mqazza 2021. Bħalma kulħadd jaf għaddejjin minn żmien mhux sabiħ ta' pandemija fejn ma jistgħux isiru attivitajiet għall pubbliku. Għalhekk dawn il-programmi se jkunu ta' sosten u b'differenza. Dawn il-marċi funebri li se nisimgħu huma kollha mir-repertorju tal-Banda Sant'Elena tul is-snin ta' din is-soċjetà. Nagħtu bidu għall-ewwel marċja funebri lill-missieri Censu u l-kunjatu Franz, kompożitur, is-Sur Mas direttur ta' din il-banda Maestro Joseph Vella.
Smajtu l-ewwel marċja funebri f'dan il-programm lill-missieri Ċensu u l-kunjatu Franz. Kompożizzjoni tas-Sur Mas, direttur ta' din il-banda, Maestro Joseph Vella. Ngħaddu għat-tieni xogħol mużikali f'dan il-programm mill-pinna tal-assistent Sur Mas ta' din il-banda, Maestro Jeremy Sultana. Vide con Cristi. Tifkira ta' Grace Policino.
Smajtu Vide con Kristi, tifkira ta' Grace Policino, tal-assistent surmas ta' din il-banda Jeremy Sultana. Ngħaddu għat-tielet marċja funebri f'dan il-programm. Marċja funebri popolari, Pjange Italja ta' Maltese. Din il-marċja funebri ġiet irrekordjata mill-banda Sant'Eljana fis-sena 2003.
smajtu Pjanġe Italja ta' Maltese. Ngħaddu għar-raba' marxja funebri f'dan il-programm, kompożizzjoni ta' ex-surmas ta' din il-banda, il-Kavallier Giuseppe Busuttil. Il-Kavallier Giuseppe Busuttil kien surmas direttur ta' din il-banda bejn l-1925 u l-1960. Nisimgħu il-marxja funebri tiegħu, A mia madre.
Amija Madre, kompożizzjoni tal-ex surmas ta' din il-banda, il-kavallier Giuseppe Busuttir. Infakrukom li qegħdin tisimgħu programm ta' marċi funebri mill-banda tal-Għaqda Mużikali Sant'Elena ta' Birkirkara. Dawn il-marċi maħudin mir-recordings u repertorji tul is-snin tal-banda Sant'Elena ta' Birkirkara. Fl-okkażjoni wkoll tal-ġimgħa mqazza, imma ġimgħa mqazza differenza li bħalissa għaddejjin minn pandemija. Għalhekk huwa sewi illi dawn il-programmi b'differenza ikunu ta' sosten għaż-żminijiet li għaddejjin minnhom. Nisimgħu issa marċja oħra ta' surmast Malti magħruf, Maestro Vincenzo Ciappara. Din il-marċja funebri se neħduha wkoll mir-recording tal-2003. Marċja funebri ta' Vincenzo Ciappara, Rimpianto.
Smajtu Rimpianto, kompożizzjoni ta' Maestro Vincenzo Ciappara. Ngħaddu issa għal kompożizzjoni tant magħrufa ta' Maestro Antonio Moruzzi li ġie rrekordjat ukoll f'dan ir-recording tal-2003. Antonio Moruzzi bil-marċja funebri tiegħu Giorno di Pianto. Smajtu Giorno di Pianto, kompożizzjoni tas-sur mast magħruf Antonio Moruzzi. Ngħaddu issa għas-seba' marċja funebri f'dan il-programm. Kompożizzjoni oħra funebra
popolari tal-magħruf Sur Mast, Antonio Melilli. Il-Cipresso.
smajtu il-marċja funebri popolari il-Ċipresso tas-Sur Mast magħruf Antonio Mulilli. Dan ir-recording ħadnieh minn tas-sena tal-1993. Dawn il-marċi funebri li qegħdin tisimgħu mill-banda tal-Għaqda Mużikali Santa Elena ta' Birkirkara. Ta' min isemmi illi ġewwa Birkirkara għalkemm purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira ma teżistix, imma il-kult tal-ġimgħa mqazza li jeżisti ġo Birkirkara b'mod speċjali ġewwa l-Għaqda Mużikali Santa Elena huwa kult b'saħħtu anka fil-normalità li bħalissa ma nistgħux ingawdu dejjem kien hemm wirjiet organizzati ġewwa din is-sede tal-Għaqda ta' min isemmi wkoll u anka jiena kont niftakar ukoll illi l-banda Santa Elena ġieli marret id-doq f'purċissjonijiet barra Birkirkara. Anka ġieli kienet tmur tieħu sehem fil-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira ġewwa l-Gargur. U danu il-kult li għandha il-banda Santa Elena u r-repertorju sabiħ ta' marċi funebri li nsibu ġewwa l-arkivju ta' din is-soċjetà mużikali. Inkomplu nisimgħu iktar marċi funebri minn dan ir-repertorju li għandha din il-banda Kalkariża. Ajmej Kari Nonni, kompożizzjoni ta' ex-Sur Mast ta' din il-banda, John Ivan Borch. Is-Sur Mast Ivan Borch kien Sur Mast direttur ta' din il-banda bejn l-1992 u l-1995. Nisimgħu dan il-marċ, Ajmej Kari Nonni.
Smajtu Ajmej Kari Nonni, kompożizzjoni tal-eks urmas ta' din il-banda Maestro John Ivan Burġ. Ngħaddu għad-9 Marċja funebri f'dan il-programm mill-kompożitur Robert Magro, iddedikat lil ħaddiema tan-nar Karkariżi. Lill-eroj Karkariżi.
smajtu lill-eroj Kalkarizi tal-kompożitur Robert Magro. Ngħaddu għall-10 marċja funebri f'dan il-programm. Tas-Sur Mast Raymond Zammit, Amija Madre.
smajtu Amija Madre tas-Sur Mast Raymond Zammit. Inkomplu nisimgħu dan il-programm ta' marċi funebri mill-banda tal-Għaqda Mużikali Sant'Elena ta' Birkirkara. Il-banda hija taħt id-direzzjoni tas-Sur Mast tagħha, Maestro Joseph Vella. Il-11 il-marċja funebri f'dan il-programm. L'Orto del Getsemani ta' Maestro Nicola Montebello. Dan il-marċ ġie rrekordjat fl-aħħar CD li għamlet il-banda Sant'Elena fis-sena 2017 u ġie dedikat lil Monsinjur Propostu Ignazio Xiberras Bsajla.
smajtu l-Orto del Getsemani alla memorja di Monsignor Propostu Ignazio Xiberras Bsajla tal-kompożitur Nicola Montebello. Dejjem dan il-programm funebru mill-banda tal-Għaqda Mużikali Sant'Elena ngħaddu għall-aħħar marxja funebri f'dan il-programm. L-aħħar marċja funebri li se nisimgħu mill-kompożizzjoni tas-Surmast Emanuel Buġejja. Memorja ta' Paolo de Guara, il-Gambarell.
smajtu l-aħħar marċja funebri f'dan il-programm. Memorja ta' Paolo de Guara, il-Gambarell, tas-Sur Mast Emanuel Buġejja. U b'din il-marċja funebri tas-Sur Mast Emanuel Buġejja naslu fit-tmiem ta' dan il-programm ta' marċi funebri li ġie segwita lina mill-banda tal-Għaqda Mużikali Sant'Elena ta' Birkirkara. Dawn il-marċi funebri li bihom ġi esegwit dan il-programm ġew maħudin mir-repertorju li għandha din is-soċjetà mużikali u mir-recordings tul is-snin li l-banda Kalkariża irrekordjat. Dejjem għall-okkażjoni tal-ġimgħa mqazza. Il-banda bħal dejjem kienet taħt is-surmas tagħha Joseph Vella. Min hawn jiena Mario De Gabriele nirringrazzja lid-diriġenti tal-Għaqda Mużikali Sant'Elena tal-fiduċja li wrew fija biex nippreżentalkom dan il-programm ta' marċi funebri f'dawn iċ-ċirkustanzi ta' pandemija. Fil-waqt li nawgura lejt it-tajjeb lilkom segwaċi ta' din il-paġna, partitarji u ammiraturi tal-banda Sant'Elena.